Il-paga minima f'pajjiżna hija €777 fix-xahar. Madankollu riċerka riċenti qed turi kif il-ħaddiem kull xahar qiegħed jifdallu ferm anqas fil-but. Il-Gazzetta Malta Today żvelat kif minħabba l-inflazzjoni bla rażan li qiegħed jesperjenza il-poplu Malti, il-ħaddiem rat tnaqqis ta' madwar 3% f'kemm jifdallu flus fil-but mill-paga minima tiegħu. Kif qiegħed ikompli jisiba ferm diffiċli biex ilaħħaq mal-ħajja ta' kuljum. Dan jgħod ukoll għal min għandu paga medja, ħaddiema li anke huma qed iħossu id-daqqa taż-żieda fil-prezzijiet. L-artiklu tal-Malta Today juri kif minkejja l-kola tal-gvern il-ħaddiem Malti bħalissa mhux talli mhux qiegħed jifdallu iż-żieda iżda qiegħed jifdallu 2% anqas tal-paga minima tiegħu. Il-Malta Today tirrapporta wkoll kif il-Eurofound, istituzzjoni li tevalwa il-kwalità tal-ħajja fih dan l-Istati Ewropej, jindika kif il-paga minima tal-ħaddiem Malti hija t-tieni l-agħar fl-Ewropa. Eurofound juri kif matul is-snin diversi pajjiżi Ewropej komplew jgħinu lil ħaddiema tagħhom jikkumbattu l-inflazzjoni billi jollulhom il-paga minima. Pereżempju l-Portugal żied il-paga minima b'6%. Madankollu taħt il-Gvern Laburista il-ħaddiem Malti kompla jitafeġ bit-tnaqqir fil-paga tiegħu minflok żieda. Sa dan it-tant minn barra nuqqas fil-paga minima għadha teżisti wkoll l-inugwaljanza fis-salarji, hekk kif il-klassi medja qiegħda tkompli tisfaxxa fix-xejn u jiżdiedu l-estremitajiet bejn il-foqra u s-sinjuri. Fl-aħħar jiem Net News saqsa direttament lill-Prim Ministru Robert Abela dwar se jagħmel quddiem l-isfida taż-żieda fil-prezzijiet. Robert Abela jgħid biss li l-għolli tal-ħajja qiegħda toqros.